Esponent ewlieni tal-għaqda Life Network li ilha żmien twil tikkampanja kontra dħul tal-abort f'Malta ġab fix-xejn l-allegazzjonijiet mingħajr bażi li għamel il-Partit Nazzjonalista dwar l-abort. Il-kwistjoni bdiet hekk kif il-Gvern beda b'diskussjonijiet biex isaħħaħ liġi dwar il-vjolenza domestika li m'għandha xejn x'taqsam mal-abort. Fl-emendi li saru fil-liġi, dak li kien magħruf bħala unborn child sar magħruf bħala descendant. Minn hawn bdiet kruċjata tal-Partit Nazzjonalista fejn minn xejn il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ipprova jagħti x'jifhem li l-Gvern irid idaħħal l-abort. Dan wara li d-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo ħareġ jivvota kontra din il-liġi fi stadju tat-tieni qari. Fuq programm tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, Ramon Bonnet Sledden mill-Life Network iddikjara b'mod ċar li għalih il-kelma unborn child u descendant huma l-istess. Tarbija fil-ġufi ovvjament discendent. Intant fil-Kumitat Parlamentari dwar l-abbozzi tal-liġijiet, l-Avukat Ġenerali għamela ċara li l-liġi l-ġdida dwar il-vjolenza domestika bl-ebda mod mi se twassal dħul tal-abort f'Malta. Ħansaqsik, Dr. Greg, ċar daqsi kristall. Din il-liġi li għandna jekk għada tkun il-liġi tal-pajjiż, ser jidħol l-abort ġewwa pajjiżna mistoqsija ċara ħafna. Issa jekk il-fatt li ma tinkludix referenza għal unborn child hawnhekk b'xi mod jimplikax illi qed tabroga xi liġi dwar l-abort ukoll ir-risposta hija le. Fl-istess Kumitat Parlamentari, il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli innutat kif il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel minn kollox biex tawwal iż-żmien biex din il-liġi ma tidħolx fis-seħħ. Dan minħabba l-qasma li hemm fih danu fejn id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo diġà mar kontra l-ordnijiet mogħtija lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u ivvota kontra.